L-14 ta' Ottubru 1975, 40 sena ilu, għal-ħabta ta' sija u kwarta wara nofsinhar, isseħ splużjoni qawwija, għajnejn ħafna daru lejn is-sema, ballun tan-nar, bċejjeċ tal-metallu fuel niżlu jaqbdu għal fuq ħaż-żabbar, kien sploda l-Valkien XM645 fi traċedja li ħażdet il-pajjiż. Dakinhar il-pilota li soltu kien itajjar l-ajruplan kien ingħata l-lif għax martu kienet se twellet minn floku l-uffiċjal E.G. Alexander ħadd titjira f'idejh. Imma dan ma kienx ingħata d-dettalji kollha dwar ir-runway ta' ħalluqa bil-konsegwenza li niżel b'tiżbita. Ir-rotta tal-ajruplan daħlet ġol ġewna kkawżat spark u beda jaqbad. Il-kaptan G.R. Elcock mill-ewwel ħal kontroll tal-ajruplan tellgħu mill-ġdid fl-ajru imma kien jaf li ma kienx fadallu wisq ċans. Ġibet lejn ħaż-żabbar blan li jtira l fuq il-baħar, imma fuq ħaż-żabbar l-ajruplan iġġarraf. Dan wassal għal mewt ta' 5 mis-7 uffiċjali li kien hemm fuqu, traċedja li ħażdet il-ħajja wkoll ta' Maltija, Vincenza Zammit, vittma ta' sensiela ta' kombinazzjonijiet sfortunati. Vincenza kellha ħanut qrib il-Knisja. Dakinhar però min kellu jġib il-assuf it-tardja ftit iktar mis-soltu. Fi-triq is-santwarju kienet tgħix omma li ta' kuljum kienet tmur iżżura u għalhekk omma kienet ħallila l-bib ta' barra maqful biss b'kanġetta. Imma meta omma rat li Vincenza damet iktar mis-soltu biex tmur iżżura hija għalqet il-bib. Propju x'in Vincenza waslet quddiem il-bib tad-dar ta' omma seħħet din at-traċedja l-esplużjoni tal-Valkien fuq ħaż-żabbar. Biċċam il-Valkien waqa' propju quddiem il-bib tad-dar ta' Vincenza qata' il-wires tad-dawl. U sfortunatament wieħed minn dawn il-wires laqat lil-Vincenza li mietet b'xokk elettriku. Minkejja 5 imwietu mill-inqas 20 persuna oħra midruba fi kliem wieħed mill-investigaturi dan kien miraklu. Waqt li kienet qed isir l-inkjesta tal-Air Force kien ġie hawnhekk ħaż-żabbar u fil-fatt kien qal li hu ma kienx Kattoliku ġifier ma jemminx bil-mirakli imma qal li jekk il-mirakli jeżistu dan huwa wieħed minnhom. Kien każ li xokkja pajjiż. L-anzjani għadhom sal-lum jiftakru b'mod ċar dak li raw. Nara l-pilot waqa' fl-għalqa u mort niġri biex nara x'ġaralu u insomma mbagħad il-kuġini ġew il-kuġini u nażajni il-paraxut u għalna kemm rajtu niżlin. Għallilu tnej u ta' daqqa ġarasu għax pasalli l-oħrajn naħseb kienu mejti. Kont noqgħod l-isla u fej il-gazin tal-Lejber rajtu dal-aeroplan daħħanu da. L-abbalanza minn fuq il-bankina bdiet għaddejja biex waslet la' Wisfel. Jena kont naħdem mit-China Dock u kont qiegħed mat-superior tiegħi fl-uffiċċju. U ħareġ barra, il-laħwa għatlu dal-aeroplan għatlu daqet jaqbad seri jena. U ħareġ, il-laħwa għalli, għatlu fej taħseb li qiegħed hemm. Għalli hemmhekk li ħaż-żabbar. Għatlu mala jittisseċini, għatlu ħammur, għatlu ċina minn ħaż-żabbar, għatlu għand il-familja u għalli le, għalli mur farruġa, għalli mur. Unsib traġedja ta' misericordi. Pulizija, minn kullax kien kun viżjoni sħiħa. 40 sena wara dan l-episodju wiswed fl-istorja ta' pajjiżna għadu memorja friska f'moħħ ħafna.